Komplit tinstema' xhieda fl-inkjesta pubblika dwar il-qtil ta' Daphne Caruana Galizia fis-seduta ta' tlieta xied John Rizzo, ex-kummissarju tal-Pulizija bejn Novembru 2001 u April tal-2013. Huwa xed dwar il-protezzjoni li kienet tingħata Daphne Caruana Galizia għalli kien jagħtiha protezzjoni minn jeddu. Semma li din il-protezzjoni kienet tingħata mill-kummissarju ta' qablu, iżda qal li ma jeskludix li din bdiet iddejjaqa'. Qal li jaf li kellha l-protezzjoni fl-elezzjoni tal-2013 iżda ma jiftakarx jekk kien xuli tal-ordni biex titwaqqaf. Huwa kien mistoqsi wkoll dwar il-każ tal-eks kummissarju Ewropew John Dalli u qal fl-opinjoni tiegħu l-investigazzjoni kienet ġabret biżżejjed evidenza sabiex Dalli jkun jista' jitressaq il-qorti. Qal qatt ma resqu għax kien marid Brussell u meta ġie lura kien spiċċa minn kummissarju. Fis-seduta ta' dalgħodu xjed ukoll l-Speaker Angelo Farrugia li qal li ma kienx favur il-moviment u qal li kien ippropona li kull min kien involut f'xi korruzzjoni m'għandux ikollu pożizzjoni fil-partit. Mistoqsi dwar Jorgen Fenech, Dr. Farrugia xjed li qatt ma rah fiċ-Ċentru Nazzjonali Laburista. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.